Wara intervista li xandar One News ma' żagħżugħ li mindu ħareġ fil-beraħ li hu gej ma tħallix ikompli jagħti aktar dem, tirreaġixxi il-President tal-Malta Gay Rights Movement, Gabby Calleja. Gabby Calleja tajt li ma jagħmilx sens huwa qatt diskriminatorju li min hu gej u għandu partner għal omru kollu ma jitħallix aktar jibqa' jagħti d-dem. Ovvjament bħala moviment aħna inħossu li lifetime ban żgur li ma tagħmilx sens, jiġifieri li hija diskriminatorja u li ma tirriflettix ir-riskju li jeżisti. Skont Gabby Calleja jeħtieġ li din il-proċedura tiġi riveduta kif qed isir f'pajjiżi oħra. Naħseb li hemm lok li daw il-proċeduri jiġu riveduti kif diġà qed jiġri f'diversi pajjiżi. It-toppet joqogħdu fuq l-istatistika li tajt li l-mart infettiv huwa aktar komuni fost persuni omosessuali. Iżda l-istess Gabby Calleja tqajjem dubji serji dwar din l-istatistika. Jiena naħseb li anke fejn jidħlu l-istatistika hija diffiċli iġġib statistika korretta fis-sens li ħafna nies mhumiex hawn allura diffiċli tajt li ma perżentax tal-popolazzjoni huwa ikollu mart infettiv. Fl-2011 il-Kummissjoni Ewropea għamlet ċara li liġi Ewropea ma tapplikax projbizzjoni fl-Istati membri fuq donazzjonijiet tad-dem minn irġiel omosessuali. Il-Kummissjoni Ewropea kienet qalet li ħafna drabi l-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea jibbażaw id-deċiżjoni tagħhom li ma jħallux irġiel gej jagħtu d-dem billi jkwotaw b'mod żbaljat direttiva tal-Unjoni Ewropea tal-2004.